L-4 kandidati li s-sibt kienu qed jikkontestaw l-ewwel round għall-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista ma waslux biex jorganizzaw attività flimkien tal-aħħar tal-kampanja elettorali. Dan anke jekk kien hemm proposta biex dan isir. Il-ħsieb oriġinali kien li l-attività soċjali issir fit-tmiem il-ġimgħa li għadda u għalija ikunu mistednin il-membri tal-Kunsill Ġenerali bħalma ġara meta qabel l-aħħar elezzjoni għall-kap kienet saret attività f'taqali. Dakinhar kienu attendew flimkien Simon Busuttil, Mario Damarco, Francis Zammid-Dimek u Rej Buġejja. Iżda, il-mod maħmuġ kif qed issir din il-kampanja li għandha twassal għal kap fis-16 ta' Settembru ma ħallix possibbli li din id-darba isir l-istess. Fil-fatt il-ħsieb li saħansitra kien kiteb fuq u krissajt fuq Facebook twarrab għal kollox, b'dawk li fil-Partit Nazzjonalista jieħdu d-deċiżjonijiet beżaw li seta' jkun hemm dik li sejħu farsa. Bekk il-kandidati waslu biss biex ħadu kafè fil-bidu tal-kampanja meta l-atmosfera diġà xejn ma kienet tajba. Bi Frank Psajla, attivist prominenti tal-Partit Nazzjonalista, kien kiteb ftit wara li aħjar irażnu lin-nies tagħhom. U wara x-xeni ta' nhar it-tnejn quddiem id-Dar Ċentrali, internament intqal li mnalla sar hekk. U fil-fatt dan kompla jkun ikkonfermat fit-tieni dibattitu fejn ma naqsux il-botti lejn xulxin mill-4 kandidati. Fid-dibattitu qatt ma semmew lil xulxin bisimhom, imma l-messaġġi kienu ċari ħafna. Chris Said attakka lil Adrian Delija meta fost oħrajn qal li jeżisti l-establishment ta' Kastilja biss biex prova iġib fix-xejn l-argument ta' Delija lill-establishment tal-Partit Nazzjonalista u kontra tiegħu. Qal ukoll li lilu qatt ma kien hemm kuntratturi li tawh il-flus, botta ċara għal Delija u r-rabtiet tiegħu fiċ-xrieki tan-negozju. Għalkemm Said ma ħelisix lanqas bi Frank Portelli ifakru kif hu kien parti mill-kabinett ta' Gonzi li ħa il-500 euro żieda fil-ġimgħa.